Silvio Paċ, missier Brandon Paċ, il-vittma ta' delitt li seħħ il-ħamru n-nar il-ħat li għadda, ingħata ħelsien mill-arrest brabta ma' serqa ta' 4,000 euro li saret minn appartament fix-Xemxija. Ir-raġel ta' 48 sena wieġeb mhux ħati li fil-25 ta' Marzu li għadda seraq minn dan l-appartament użat bħala residenza tal-Karmelitani. Fil-qorti Patri Lejx f'din ir-residenza qalli jaraf lill-imputat li dakinhar raħ jaqbes minn gallerija l-oħra qabel ħarab minn fuq il-post. Quddiem dan kollu d-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest anke fid-dawl li l-ħajja tal-imputat inbidlet drastikament bil-mewt tibnu ftit tal-jimilu. Bil-qorti tilqa' din it-talba fuq depożitu ta' 1,000 euro garanzja personali ta' 5,000 euro. Ferdinand Onovo minn Niġerja weħel 10 snin ħabs u multa ta' 25,000 euro wara li ammetta li daħħal id-droga f'Malta u li kien parti minn ċirku ta' traffikar ta' sustanzi illegali. Fi frar tal-2008 żewġ persuni nqabdu jippruvaw idaħħlu kważi 6 kilos kokaina fuq titjira minn Tripli. Droga b'valur ta' bejn 400,000 u 600,000 euro. Dawn ikkollaboraw mal-pulizija u f'konsenja koordinata waslu għal Onovo. Id-droga kienet intiża l-Malta l-kemm parti minnha kellha tkun esportata lejn in-Norveġġja. Raġel li reġa' qabad il-vizzju tad-droga wara 11-il sena ntbagħat 3 snin ħabs wara nqabad jisraq f'diversi okkażjonijiet. Frank Abdilla ta' 35 sena u li m'għandux impjieg ammetta li bejn is-27 ta' frar u 28 ta' Marzu seraq 4 darbiet minn diversi ħwienet fil-Belt Valletta. Oġġetti li l-valur tagħhom ilaħħaq is-7,000 euro.